Ninċentivaw il-bidla. B'din it-tema, s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana nediet l-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja fil-Gżejjer Maltin. Strateġija b'85 rakkomandazzjoni speċifika li jaqgħu taħt 6 linjiet interventi prinċipali. Propju iż-żieda fl-arfien dwar id-dimensja, dijanjosi u intervent f'waqthom, żvilupp ta' ħaddiema imħarġa, titjib fl-maniġjar u l-kura ta' dimensja, imġiba etika u aktar riċerka. Bi spiża ta' bejn 60 u 90 miljun euro fis-sena, jirriżulta li n-nefqa fuq il-kura ta' dimensja tisboq kull spiża oħra fil-qasam tal-kura medika f'Malta. F'bosta każijiet dan iwassal lil familjari fix-xifer ta' faqar materjali u diffikultajiet soċjali oħra. Fil-fatt f'Malta bħalissa hawn 6071 persuna li huma magħrufa li jbatu mid-dimensja. B'kollox dawn jammontaw għal 1.5% tal-popolazzjoni. Din ir-rata mistennija tkompli tikber u tilħaq 30,000 ruħ jew 3.3% tal-popolazzjoni sal-2050. L-awtur tal-istrateġija, Charles Sherry, fisser kif id-dokument huwa intis biex ibiddel il-mod ta' kif is-soċjetà tħares lejn din il-kundizzjoni. L-anaħħari jibqa' dejjem dik li tiżdied il-kwalità tal-ħajja ta' individwi bid-dimensja ta' dawk li jieħdu ħsiebhom u tal-qraba tagħhom. Konvint li l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija se jkollha effett pożittiv ħafna fil-kwalità tal-ħajja ta' dawn in-nies. Min barra dokument ewlieni, l-erba' filgħodu ġie mniedi wkoll dokument konċis li huwa indirizzat propju lejn il-persuni li jbatu mid-dimensja. Dan jagħmel lil pajjiżna l-ewwel wieħed fid-dinja li għandu ktejjeb li jispjega b'mod adattat għal dawn il-persuni fejn iridu naslu f'dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana qalet li l-istrateġija kienet sfida ambizzjuża ħafna għall-Gvern Malti. Spjegat li l-implementazzjoni se tkun mifruxa fuq perjodu ta' 9 snin u dan skont studju li b'mod responsabbli evalwa l-aktar mod realistiku ta' kif tiġi mwettqa l-istrateġija. Madankollu hija sostniet li x-xogħol f'bosta oqsma diġà beda. Għalissa qegħdin naħdmu fuq proġett fuq bażi nazzjonali biex inkunu iktar dementia friendly societies. Ġifieri ħanibdew minn komunitajiet żgħar, però mbagħad ovvjament ħankunu qed nimxu fuq bażi nazzjonali biex ikollna iktar għarfien fuq id-demenza, però fuq kollox biex ikollna komunitajiet illi jkunu dementia friendly. Ġifieri l-persuni bid-demenza jkunu jistgħu jkomplu jgħixu fil-komunità bħan nies l-oħrajn.